It-titjib fil-kwalità tal-ħajja se jkompli jkun ta' priorità għal gvern ġdid Laburista. Dan kien il-messaġġ li għaddiet Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela waqt attività politika f'Birkirkara fej preżenti wkoll għal din l-attività kien hemm id-deputati mexxejja tal-Partit Laburista Jien Borġ u Elix Aġus Saliba. Dwar is-saħħa mentali, Dr. Bela semmiet kif il-manifest elettorali tal-Partit Laburista int Malta għandu ta' priorità il-ħarsien tas-saħħa mentali. Semmit li minkejja l-arfin li hawn trid tkun normalizzata iċ-check-ups tas-saħħa mentali u dan dak li se jkompli jagħmel gvern ġdid Laburista jekk jingħata l-fiduċja. Is-saħħa mentali rridu ninnormalizzawha. Ninnormalizzawha f'liema sens. Ninnormalizzawha fis-sens illi jekk jien semmur niċċekkja għax qed inħoss rasi tuġani, hija l-istess bħalma jiena ħammur għand tabib illi se nkellmu dwar is-saħħa mentali tiegħi. Jekk jien ħammur għand psikologu li ħankellmu dwar is-saħħa mentali tiegħi, dik hija normali daqs li kieku jien ħammur għand tabib ieħor jiċċekkja s-saħħa fiżika tiegħi. U se nkunu allura qegħdin indaħlu miżura importanti ħafna f'dan is-settur. Dik illi kulħadd se jkollu dritt għal check-up dwar is-saħħa mentali tiegħu għand psikologu tal-għażla tiegħu. F'din l-intervista, Dr. Bela semmiet kif il-Partit Laburista dem ħaddem favur l-emanċipazzjoni tal-mara, tant li kważi 40% tal-kandidati Laburisti huma nisa. Mart il-Prim Ministru qalet li l-vot ta' 30 ta' Mejju favur il-Partit Laburista ifisser garanzija favur il-manifest elettorali int Malta. Id-Deputat Prim Ministru u Deputat Mexxej Laburista Jien Borġ spjega li l-manifest elettorali Laburista u li jkun miegħek f'kull pass u biex kulħadd ikollu ħajja ħfef isbaħ u aħjar. Semma kif Gvern Nazzjonalista kien jaqtaqlu pin-nies li ma jistawx isiru il-wedjiet. Gvern Laburista bil-kontra wettaq dak li wiegħed. Dr. Borġ semma il-proposta ta' super bonus tal-€1000 kull sena lil kull ħaddiem. Id-Deputat Prim Ministru sostna kif it-tim tal-Prim Ministru Roberta Bela wieħed kompetenti u ta' kredibilità